It-tieni parti tal-istorja il-vjaġġ ta' 3 irġiel qalbina ta' Patrick Sammut. Fl-aħħar, it-3 titjur misterjużi bdew jitbaxxew u 3 irġiel lemħu l-baħar bla tmiem li dwaru kien kellimhom it-tabib saħħar. Kif riġlejhom reġgħu missew l-art, fehmu li t-tjur misterjużi kienu mibgħuta mis-siġar biex jgħinuhom kontra t-teddida tal-poplu tal-vulkan. It-3 irġiel qalbina ringrazzjaw lit-tjur ġganti li għebu minnu fih bħalma kienu ġew. Issa d-diffikultà li kien imiss kienet din. Kif kienu se jaqsmu il-baħar bla tmiem la darba ma kellhomx dgħajsa li setgħu jużaw biex ikomplu l-vjaġġ tagħhom. It-3 irġiel qalbina kienu mitlufa fi ħsibijietom meta mill-baħar bdew jinstemaw bħal ħsejjes tal-ilma jbaqbaq u ftit wara bdew jilmħu bħal tentakli u drieħ ta' granċi li għall-ewwel kexkxuhom. Imbagħad lemħu 3 ħlejjaq tal-baħar lewn aħdar u ikħal skur li bħalhom qatt ma kienu raw u li kienu mill-inqas 4 darbiet id-daqs ta' bniedem. Quddiem dan l-ispettaklu terrifikanti, it-3 irġiel baqgħu issummati bla ma jafu x'se jagħmlu. Iżda minkejja d-dera waħxija tagħhom, it-3 ħlejjaq tal-baħar ma darux li rridu jagħmluhom deni. Anzi, għamluhom sinjal biex jitilgħu fuq darhom u bekk jgħinuhom jaqsmu l-baħar bla tmiem. Li ma kinux fehmu 3 irġiel qalbina kien li qabel ma marru lura fuq il-muntanja tal-Ajkla Rjali, it-3 titjur ġganti kienu għamlu 3 dawriet fuq il-baħar biex jifehmu lil ħlejjaq marini li l-bnedmin kellhom bżonn l-għajnuna. Il-vjaġġ fuq il-baħar kien wieħed li 3 irġiel ma kienu se jinsew qatt. Kien hemm drabi meta kellhom iżommu nifishom għat-tul meta l-ħlejjaq marini għamluhom sinjani li kienu se jozzu. Oħroġ il-għaġeb, matul dawn it-traġitti, it-3 irġiel setgħu jiftħu għajnejhom u jaraw dinja u ħlejjaq li kellhom minn kull daqs, għamla u lewn. Hemm isfel għaddew minn passaġġi sigriti xi minn daqqiet imdalma u raw ukoll muntanji, widien u abbissi marqa. Bl-għajnuna tal-kreaturi marini, il-bnedmin qasmu l-baħar bla tmiem fi ftit sigħat. Meta waslu mal-kosta, fehmu li dik kienet l-art tal-Irien. Mela kienu qrib ħafna d-destinazzjoni tagħhom. It-3 irġiel qalbina irringrazzjaw lit-3 ħlejjaq marini li sellmulhom u għebu f'qiegħ il-baħar. Issa qudiemhom kien hemm firxa wiesa li kellha ħafna minn deżert. Huma mxew dejjem skont l-indikazzjonijiet li t-tabib saħħar kien ħażilhom fuq il-mappa. Sa fl-aħħar waslu f'żona fejn kien hemm bosta għoljiet u fihom imħaffrin kien hemm bosta għerien. Il-mappa kienet tindika punt partikolari minn fejn kellhom jidħlu. U dan setgħu jsibuh biss meta x-xemx kienet titfa' dellijiet speċjali fuq bosta blatiet li kien hemm mal-madwar. Is-sija mistennija kienet waslet u 3 irġiel fehmu li t-tabib saħħar kellu raġun u li l-erf ta' missirijiethom kien ta' min toqgħod fuqu. It-3 bnedmin għarfu l-ar li kellhom jidħlu minnu biex isibu il-frott ta' duwa. Iżda malli jagħmlu xi 200 pass il-ġewwa, bdew jisimgħu bħal passi tqal u jħossu bħal nifsijiet jaħarqu u jaraw bħal dellijiet jitħarku. Hemm ġew xi ħadd kien xel numru ta' torċi primittivi biex il-kurituri ma jibqgħux imdalwin. Milli jidher kien hemm ukoll bosta kurrenti tal-arja għaddejjin għax il-fjammi tat-torċi kienu spiss jiċċaqalqu. Kien f'dak il-ħin meta għal darb'oħra it-3 irġiel qalbina
semaw bħal leħen oħxon u jirbombja jgħidilhom: Ja kreaturi barranin, x'ġabkom f'dawn l-irien tagħna? Ma tafux li la darba dħaltu hawn se jkun diffiċli ħafna toħorġu ħajjin? Tkellmu qabel ma ddoqq is-sija tat-tmiem tagħkom. Għal darba oħra kien l-aktar anzjan fost it-tliet irġiel li tkellem bleħen sod u fihem li l-leħen misterjuż ir-raġuni għala kienu jinsabu fl-art tal-irien. Kien f'dak il-waqt meta d-dellijiet bħal bdew jieħdu forma u jinbidlu fi ħlejjaq li kellhom għamla tixbaħ lil dik tal-bniedem imma magħmulin mill-blat. Waħda mill-ħlejjaq tal-irien għamlet sinjal li tliet irġiel biex jimxu warajha. Għaddew minn kurituri wesgħin u dojoq, twal u qosra, għoljin u baxxi. Xi drabi kellhom jitbaxxew u jimxu fuq idejhom u saqajhom. Għal kreaturi tal-irien dan ma kienx diffiċli la darba kienu jsiru parti mill-blat tal-irien madwarhom bla ebda diffikultà. Wara dak li der vjaġġ ta' sigħat, it-tliet irġiel daħlu far kbir. Hemm ġew bħal donna kienet dinja differenti u tagħliha. Kien hemm eluf ta' pjanti, siġar u nixxijat. Imma anki ħlejjaq li l-bniedem kien jaħseb li kienu ilhom estinti għal sekli sħaħ. It-tliet irġiel għall-ewwel baqgħu ċassi quddiem spettaklu bħal dan. Imma mbagħad fehmu li ma kienx hemm ħin x'jaħlu. Kien f'dak il-waqt meta l-kreatura tal-irien li mxew warajha u rithom siġra partikolari. Huma fehmu li kienet dik li tagħmel il-frott ta' duwa li kienu qed ifittxu. Bla telf ta' żmien huma mlew il-kontenituri speċjali bil-frott ta' duwa. Kellha lewn, għamla u rieħa li ma setgħux jispjegaw permezz tal-kliem. Il-vjaġġ lura lejn il-villaġġ ta' Varnum ma kienx qasir. Immissa tliet irġiel qalbina kienu mimlijin tama u ħeġġa. Anki għax kienu jafu li kellhom l-għajnuna tal-popli tal-irien, tal-baħar, tal-ajru u tal-foresta. U hekk kien. It-tliet irġiel qalbina reġgħu ngħataw l-għajnuna tal-ħlejjaq marini, tat-tjur ġganti u tas-siġar. Il-laqgħa li għamlilhom il-poplu tal-villaġġ ta' Varnum kienet waħda kbira, mimlija għajjat ta' ferħ, ta' ħajr u ta' tama. It-tliet irġiel qalbina marru fid-dwejra tat-tabib saħħar bla telf ta' żmien. U minnu fih dan beda jaffeċ il-frott duwa biex joħroġ minnu l-meraq li kellu jfejjaq lil poplu ta' Varnum mid-deni il-ħażin darba l dejjem. Il-jiem għaddew u l-poplu ta' Varnum reġa' kwista saħħtu wara li xorob mid-duwa. Saru festeġġjamenti kbar u l-vjaġġ inkredibbli ta' tliet irġiel qalbina inkiteb fl-istorja ta' Varnum. It-tliet irġiel qalbina baqgħu miftakra bħala eroj u l-poplu ta' Varnum żamm keltu. La darba l-popli tal-foresta, tal-ajru u tal-baħar u tal-irien kienu għenuhom kontra d-deni huma kellhom iħalluhom fis-sliem u ma jinterferux aktar f'ħajjithom. Hekk l-abitanti ta' Varnum u l-ħlejjaq tal-madwar għexu dejjem kuntenti u ferħanin. U hemm tintemm l-istorja tagħna, il-vjaġġ ta' tliet irġiel qalbina.